tifla tal-ħabiba istajn nibża mid-dim m'għandi xewqa nasalsim Siriri li avukata spizjaċili xi ċomata għadni żgħira u moħirri skura lissa m'għandix sib Tiegħi aqwa simgħu din noħti tridni kabtar marti Inti u b'dan ikun kuntent wara rak fil-parlament La tixkunix, la tħawdunix, ħassiru l-istaqsunix Aħna sirna fil-divertiment Dal-awabjent ħalluna ndawdu dil-leta Nirabu bebda ansita Għaxla aħna żgur li m'għandix tixkunix u tħawdunix Għajiet titlob tajt islima Nannu jrin is-stilista Dan xogħol ieħor mhux fil-lista Jagħtini segretarja dejjem tissem ċertu għalja Għalija dawn bl-ismerijiet x'kien twiġġija u ħsibijiet Għaluli biex natar ix-xahar jiftu ħanut mhux bogħod mid-dar Ma nafx għaġla tafal fejn biex jifrankaw euro jew tnejn Skura le La tixkunix, la tħawdunix, ħansiru l-istaqsunix Aħna sirna fil-divertiment Dal-awabjent ħalluna ndawdu dil-leta Nirabu bebda ansita Għaxla aħna żgur li m'għandix tixkunix u tħawdunix Bil-dan jinteressana għax il-futur huwa tagħna Il-qudiem żgur nagħtu każ għalissa friski daqs il-ħar Aħna ħsibna fid-divertiment Dal-awabjent ħalluna ngawdu dil-leta Nirabu bebda ansita Għaġla aħna żgur li m'għandix tixkunix u tħawdunix La tixkunix, la tħawdunix ħansiru l-istaqsunix Aħna ħsibna fid-divertiment Dal-awabjent ħalluna ngawdu dil-leta Nirabu bebda Għaxla aħna żgur li m'għandix tixkunix u tħawdunix Tixkunix u tħawdunix Mikrofon Niġġeddu u nirnixxu. Maratona ġbir ta' fondi live fuq Net Television u Net FM għal donazzjoni ta' 10 euro ċemper fuq il-numru 51602003. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċemper fuq il-numru 51802011 u għal donazzjoni ta' 50 euro ċemper fuq il-numru 51902050. Tista' wkoll tibgħat SMS fuq il-numru 50618928 u tkun qed tagħti donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu. Jew inkella tagħti donazzjoni online fuq www.pn.org.mt/donazzjoni.